Permezz ta' din ix-xandira diretta, il-koll mistednin biex nitolbu mal-Arċisqof Charles J. Xikluna. Illum qed nitolbu b'mod speċjali għal familji ta' dawk li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa li qed jiċċaħdu mill-leżiż tagħhom li jaħdmu fl-isptarijiet biex joffru s-servizz lil morda. Nitolbu flimkien mal-Arċisqof. Insejjaħlek għax int weġibtni o Alla, ressa widnejja lejja isma' klimi, bħal mħabba tal-għajn ħarisni, għaddel ta' ġwien ħajk kenninni. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti ejjew nar fuħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa. Int li tiftaħ dirajk lil midinbin u taħfrilhom mulej ħnina. Inti r-rajt tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek Kristu ħnina. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħnina. Eħenna li Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Twarrab qatt minna mulej il-grazzja tiegħek li bija nagħtu ruħna għas-servizz imqaddes tiegħek u naqalgħu dejjem l-għajnuna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien Għażarija waqaf nofs in-nar, fetaħ fommu u talab u qal: Minħabba f'ismek la titlaqnix għal kollox, la tħassarx il-patt tiegħek, la twarrabx il-ħnina tiegħek minn fuqna, minħabba f'Abram il-ħabib tiegħek u minħabba f'Iżrael il-Qaddies tiegħek. Lilhom int kont wett nisel blaqat, daqs il-kwiekeb tas-sema u r-ramel ta' xatt il-baħar. Għax aħna mulej sirna l-iżgħar fost il-ġnus u minħabba fid-dnubietna illum aħna ċċekkinna fid-dinja kollha. U bħalissa la hemm iżjed prinċep, la profeta u lanqas mexxej, la hemm offerta tal-ħruq u lanqas sagrifiċċju, la offerta u lanqas inċens, u lanqas baqa' imkien fejn nofrulek l-ewwel frott tagħna jew fejn nitolbuk ħnina. Madankollu b'qalbna niedma u ruħna mċekkna, jalla inkunu ninoġbu quddiemek, qisna b'sagrifiċċji tal-ħruq ta' naċ u barrin, qisna beluf ta' ħrief imsemna. Ħajkun hekk illum is-sagrifiċċju tagħna quddiemek u jalla nimxu għal kollox warajk, għax xejn ma jitħawdu dawk li jittamaw fik. U issa b'qalbna kollha nimxu warajk, nibżaw minnek u nfittxu lilek. Twaqqannix wiċċna fl-art, iżda ġib ruħek magħna skont il-ħlewwa u l-kobor tal-ħnina tiegħek. Eħlisna skont l-emejjel tiegħek tal-għaġeb u sebbaħ mulej lill-ismek. Il-kelma tal-mulej. Nirroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorja li ngħidu flimkien, ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek mulej. Ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek mulej. Triqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Flimkien, ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek mulej. Ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek, għax huma minn dejjem mulej. Inti tajjeb mulej, ftakar fija skont it-tiba tiegħek. Flimkien, ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek mulej. Tajjeb u sewwa l-mulej, għalhekk juri triqtu lil-ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lil-fqajrin it-triq tiegħu. Flimkien, ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek mulej. Glorja u tifħir lilek Kristu. Tifħir lilek Kristu. Erġaw duru lejja biqlubkom kollha jgħid il-mulej, għax jien twajjeb u ħanin. Glorja u tifħir lilek Kristu.
Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Pietru resaq lejn Ġesu u qallu: Mulej, kemm il-darba jrid jonqosni ħija biex jiena naħfirlu? Sa 7 darbiet? U jiġbu Ġesu: ma ngħidlekx sa 7 darbiet, imma sa 77 darba. Għalhekk is-saltna ta' smewwiet nistgħu nxebbħuha ma' wieħed sultan rrid jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan, ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddhomlu, is-Sinjur ordna li jinbijaw u martu u liedu u kull ma kellu, ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma l-qaddejn xteħed qudiemu jitolbu jgħidlu: Sinjur, stabar ftit bija, kollox irrodlok. Is-Sinjur ġietu ħasra minn dak il-qaddej, batu u ħafirlu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih 100 dinar. Qabdu minnhom u beda jafsu. Ħallas dejnek qallu. Il-qaddej sieħbu nxteħed qudiemu jitolbu bil-ħnina u jgħidlu: stabar ftit bija u rrodlok. Imma dak ma ridx jaf. Mar u xeħtu l-ħabs sa ma jrod kull ma kellu jagħtih. Sħabu l-qaddej jaraw il-ġrajja kollha u sewdu qalbhom ħafna. Marru għand is-Sinjur tagħhom u tarfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bata għalih u qallu: ja qaddej ħażin, meta jien ħfirtlek dak id-dejn kollu wara li tlabtni bil-ħniena, ma kienx imissek int ukoll tħenn għal sieħbek kif ħennejt jien għalik? U saħan bl-aħrax is-Sinjur u taħ f'idejn min jaħqru sa ma jrodlu kull ma kellu jagħtih. Hekk jagħmel lilkom missieri li hu fis-smewwiet jekk ma taħfrux lil xulxin minn qalbkom. Il-kelma tal-mulej, it-tifir lilek Kristu. F'din il-mixja speċjali tar-Randan f'din is-sena, il-mulej qed jallimna li aħna minn aħna għandna bżonn il-ħniena u l-għajnuna tiegħu. Aħna minn aħna il-koll esposti għal periklu kbir. U għal-moment fejn aħna ninsew dak li jifridna u opportunità sabiħa biex naħfru mill-qalb lil xulxin. Il-mulej ħerqan li jaħfrinna u jaħfrinna dejjem. Kif isibna disposti, lesti li nilqgħu il-maħfra tiegħu, lest jagħtihilna. Ġesu jagħtina din il-parabola llum imma biex ifakkarna li jekk aħna irridu nkunu lesti nilqgħu il-maħfra mingħand Alla, qed nimpenjaw ruħna li din il-maħfra naqsmuha mal-oħrajn. Jekk jien għandi l-wiċċ li Alla ngħidlu aħfirli, kif nista' jien niċħad it-talba ta' ħija li jgħidli biex naħfirlu? Din il-parabola qawwija ħafna tispjegalna wkoll dak li għallimna li tolbu Ġesu: aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Anzi hu jgħid li jekk ma nagħmlux hekk, il-mulej inkunu qed norbtulu jdejh. Il-mulej ma jkunx jista' jagħtina l-maħfra li aħna maħniex lesti u kapaċi naqsmu mal-oħrajn. Dan ir-Randan, meta tiftakar f'xi ħadd li weġġak, li qed jitolbok taħfirlu, jew inkella anke jekk ma talbekx, meta tiftakar fih fik titnisser rabja kbira.
għamel qatt ta' volontà u jitlob il-Alla jagħtik il-grazzja li inti taħfirlu kull darba li tiftakar fih. Tgħidli ħfirtlu imma xorta nibqa' mweġġa, il-weġġa tibqa'. Imma kull darba li nħossuha, il-mulejjed jagħtina l-opportunità li nġeddu il-maħfra li nkunu tajna. U meta nagħmlu hekk, u jkun qed raħfrilna id-dnubiet tagħna. Diversi staqsewni meta ma jkunux jistgħu jersqu lejn il-qrar f'dawn il-jiem, x'jistgħu jagħmlu? Il-Knisja tgħallem li d-dnubiet venjali li aħna nagħmlu ta' kuljum jinħaffru bil-qrar, bit-talb u anke bit-qarbina. It-talba li qed tagħmlu intom u segwu din it-trasmissjoni taħfer id-dnubiet venjali. It-talba ta' Rużarju li se nagħmlu flimkien taħfer id-dnubiet venjali. Min ikun konxu minn xi dnub mejjed jagħmel qatt ta' proponiment li malli jkollu ċans. U l-mulej jieħu ħsibu. Ma naqtgħux qalbna mill-ħnina ta' Alla biex jaħfrilna Alla ta' xi jitlobna li naħfru lil xulxin. Ejjew irresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej u nitolbuh l-ewwel nett tal-Papa Franġisku għall-isfijiet, għas-saċerdoti u djakni biex il-mulej ikun il-faraġġ, id-dawl u l-imħabba ta' ħajjithom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk, mulej. Nitolbu għal dawk kollha impenjati fil-qasam tas-saħħa, nitolbu għal morda kollha, mod speċjali dawk mill-quta mill-COVID-19 biex il-mulej ikun is-saħħa u l-faraġġ tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk, mulej. Nitolbu għall-anzjani tagħna li huma tant vulnerabbli f'dawn iċ-ċirkustanzi u li qegħdin nitolbuhom biex jibqgħu fi djarhom biex il-mulej ikun il-qawwa, il-faraġġ u l-għajnuna tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk, mulej. Nitolbu għalina l-koll biex il-mulej idawwa lil-moħħ tagħna u jimlina b'sens kbir ta' responsabilità ċivika li permezz tagħha naħsbu dejjem fl-oħrajn. Nitolbu. Isma'na nitolbuk, mulej. Din il-Quddiesa li qegħdin noffru għal-mejtin li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet, nitolbuk mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk, mulej. Ilqa' mulej it-talb tagħna u għatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal-dejjem. Bil-misteru ta' dan il-monbiti nagħta sehem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin.
Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax xi tubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li uniedma qudiemek. U għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti. U d-dnub tiegħi neħili. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex il-vittma tas-salvazzjoni li sejrin nofrulek tnaddafna minn ħtijietna u taqlana l-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien inrodulek ħajr. Intritna nrodulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb ħalli jekk aħna l-midinbin inrażnu fina drawwiet ħżiena u ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-tajja blaqat tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Quddies tas-sewint mulej, il-tilajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana int o salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-isqof Joe li qed jgħinni, mal-isqof Mario u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek li int oġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Sebastian u Santu Rokku u l-qaddisin kollha,
li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna żied qarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni miħtiti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidilek mandamenti tiegħek tħallini qatt ninfred minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Ngħidu flimkien it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija fis-sagrament tal-Ewkaristija, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Itqarbina mqazza li għamilna mulej tatina l-ħajja, issaffina meħtijietna u tħarisna minn kull ħażen bi Kristu Sidna. Imbir kull mulej, irroddu ħajr lill-Alla.
Jahob stasema, drot limhabba li zjebnin, nadurawk Jahob stasema, inti lax atal bnedmin. Nadurawk o Ġesu mberkuk, nadurawk o Ġesu mberkuk, nadurawk o Ġesu mberkuk. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-tbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru minn ta' tbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija, bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie koronat korona tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek e kull li trid int kif is-semek da fl-art. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek e kull li trid int kif is-semek da fl-art. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nikku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmur. E'mel avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina.
Urina waradana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijak. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Itlob għalina għaddisom Malla skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti bis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija, bi grazzi memlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Missier eternalla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu qaddis Alla, Trinità qaddis Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' ġbejbiet, Om ta' Kristu, Om il-Knisja, Om tal-grazzja ta' Alla, Om li żied safi, Om li żied nadifa, Om muxebba, Om bla teba, Om li tistħoq li mħabba, Om tal-aġeb, Om tal-parir it-tajjeb, Om ta' min ħalaqna, Om ta' min salvana, xebba kollu kaqa, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-ġusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħtana, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tjiba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, dar ta' deb, arka ta' rabta l-ġdida, bib ta' sema, kewba ta' filodu, saħħa tal-morda, ken tal-midimbin, faraġ tal-imniktin, għajnuna tal-insana, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martiri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Malla nitolbu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqazza Marija, għatina nitolbuk l-inna li sistqarruhom Malla li nkunu mejjuin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Taħt il-ħarsin tiegħek nistkennu Om qaddisa ta' Alla, la twarrabx minn quddiemek it-talb li namlulek fi ħtiġijietna u eħlisna dejjem minn kull tiġrib, o Verġni glorjuża u mbirka. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. San Ġusepp ta' qalb safja, itlob għalina. Dal-misteru arkub tejna, ejjew mela naduraw, u dimirriti ġodda, surit odma
ħajru kol xejn inqas nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomu, imbirek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli l-qaddisin kollha tiegħu. Faħru l-mulej intom ġnus kollha, segwu popli kollha, għax birajt jubitu mana, u kelmet il-mulej jiddu mal-dem. Gloria lill-Missiru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien il-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Maria, bil-grazia mimlija il-mulejja, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbi, issa u fis-sira tal-mewt tagħna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu l-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Bekk ġejna fit-tmiem il-Quddiesa u t-talba tar-Rużarju. Għada filgħodu nerġgħu nkunu magħkom fid-9:30 għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa. Sa dak il-ħin, infrakrukom issegwu l-istruzzjonijiet maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa u li nevitaw li noħorġu minn djarna bla bżonn. Grazzi tal-li kontu magħna, il-lejl it-tajjeb.